F'tentattiv id-disprat biex tnaddaf isim l-eks-sindku nazzjonalista ta' Ħarara u Helen Gawci spiċċat tikkonferma l-konfużjoni u l-abbużi finanzjarji li għabbit bihom lill-Kunsill. F'intervista li tat lil Ricky Caruana fuq il-podcast tiegħu l-erba' Gawci ikkonfermat li daħlet lill-Kunsill fid-djun ta' eluf kbar ta' euro. L-eks-sindku li ġiet sfiduċjata l-ġimgħa l-oħra mill-maġġoranza tal-kunsillieri ippruvat tiġġustifika l-istorja wara l-attività tal-boxing li saret fil-pjazza tal-lokal f'Mejju tal-2024 iżda sal-lum l-organizzaturi għadhom qed ifittxu lill-Kunsill għas-somma ta' 23,500 euro. Skont il-minuti tal-Kunsill li żvela One News din il-ġimgħa fil-leġislatura preċedenti, Helen Gawci kienet qalet biss li l-ispejjeż se jitħallsu mill-sponsors. Issa fil-podcast ta' Ricky Caruana flok iċċarat is-sitwazzjoni, Gawci saħħet id-dubju wriet kemm kien hemm nuqqas ta' trasparenza u amministrar ħażin, anke jekk kienet abbiet li l-Kunsill kollu bir-responsabbiltà tal-attività kif indika wkoll il-poster tagħha dak iż-żmien. Dik tħalt responsabbli jien għalija, mhuwiex il-Kunsill. Jien tħalt responsabbli għalija. Il-Kunsill laqgħet ħareġ 1 cent u qassa joħroġ 1 cent. Madankollu anke Caruana ġibdilha l-attenzjoni li bħala sindku naqset milli tagħmel dak li kienet obbligata li tagħmel. Din hija attività li der il-gargur fuqha li titellaħħaw. Issa, diqat ma kien hemm laqa fuqha ħlif minuta li ħajsir attività bla ma kienu jafu l-budget kemm hu u whatever kemm ħajiswa kollox. Issa, da ħareġ dal-event sar intom qedtulhom li ħajtħallsu bl-sponsors ġabru 10,000 ħadhom dal-bniedem biex inkun nitkellem fier. Però fada ilu minn Mejju ilu sena pratikament da biex jiġbor 23,000 oħra. Iżda Gawci baqgħet tipprova tiġġustifika t-taħwit tagħha u qalet li issa se tieħu responsabbilta fuqha personali. L-argument tiegħu huwa da għalli Riki, għalli hemm il-logo tal-Kunsill Lokali fuq il-flyers. Għalli li meżjem batithom li mill-Kunsill Lokali, l-event tal-għajsu jidher mill-Kunsill. Però jiena kont is-sindku jiena responsabbli tiegħu dak iż-żmien u jiena ħanibqa' responsabbli tiegħu. Hawn il-preżentatur reġa' staqsija b'mod dirett. Għadha kif ħajtħallas? Issa dak li jitħallas nara dak jien ħanara personalment. Iżda quddiem it-taħwit Helen Gawci b'arroganza qalet li l-kunsillieri attwali ma kellhomx il-jett li jistaqsu għax l-attività tal-boxing kienet fil-leġislatura preċedenti anke jekk frotti taħwit tagħha id-debituri qed ifittxu anke lill-kunsill attwali. Għas-suppost jidħlu fihom huma għax huma qas kienu fil-Kunsill dak iż-żmien. Qas għandhom dritt jidħlu fiha. Huma l għandhom x'jaqsmu minn Ġunju ta' 2024 li law.